Ħafna drabi fis-16 ta' kull xahar il-Mostin kienu sabuha drawwa li jisimgħu baħbar ta' mewt, il-mewt fuq l-annimali. Matul il-ġurnata tal-ġimgħa, ġurnata wara li Nicholas Grech tressaq il-Qorti brabta mat-tislib tal-annimali, żorna l-lokalità tal-Mosta fejn staqsejna lill-pubbliku x'jaħseb dwar l-iżviluppi li saru. Naħseb il-pulizija għamlet xogħla, rnexxiela, kienet taf minnu naħseb minn xhur qabel, imbagħad dak il-film għad ikkonfermara minnu. Hija mhix xi ħaġa sabiħa. Imma jien ma tantx nista' nikkumment għax huwa speċi jista' jkun mar tal-moħħ kollu. Ma tistax tiġġudika ċertu nies. Fl-annimali tax inqoshom diskors biss. Pejja, qed tifhem? Min għamel ħażinu. Il-Qorti ntalbet biex taħtar espert mediku biex janalizza l-istat mentali tal-akkużat u għalhekk ser jinżamm taħt il-kura fl-Isptar Monte Carmeli. Iżda l-Mostin x'ħasbu dwar id-deċiżjoni tal-Maġistrat. Bniedem ma tistax tiġġudikaha ovvjament l-ewwel xogħol. It-tieni jekk għandu problemi mentali, nisperajtuh il-kura miskejn għax proxmu kellu. Proxmu imma affarijiet mhumiex sbieħ. Jiena naħseb kif qed jgħid sieħbi jista' jkun naqra marit mentalment, però hekk għamel żball naħseb jaf x'kien qed jagħmel u ħaqqu l-ħabsa li jew. L-affarijiet li għamel mhumiex affarijiet sbieħ, però jekk kienu għandu bżonn kura mentali, ma nafx jiena. Nicholas Grech ta' 37 sena kien inġinier fl-Malta. Grech ġie mixli li bejn l-2011 u l-2014 ġiel annimali jsofru, qatel annimali ta' razza domestika ġewwa l-kannirja tal-Knisja tal-Mosta għamel vjolazzjoni ta' oqbra kif ukoll kasbar ir-reliġjon Kattolika. Fil-qorti nqraw id-dettalji ta' 11 il-każ li fihom annimali mejta instabu msalba.